Bħalissa fl-Italja għaddejjin l-aħħar modifikazzjonijiet fuq karozza speċjalizzata għal persuni f'siġġu ta' roti jew b'xi tip ta' diżabilità oħra biex jitħarġu fiha. Il-karozza b'investiment ta' 80,000 euro se tasal f'Malta daqt u hija magħmra b'teknoloġija li tippermetti li persuna ssuq il-karozza mis-siġġu tar-roti stess. Dan tħabbar fil-Jum Internazzjonali dedikat għal persuni b'diżabilità fejn il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli ħabbret it-twettiq ta' proposta oħra tal-manifest elettorali permezz ta' dan l-investiment li qed isir. Fl-Italja ġie spjegat li l-karozza tista' tiġi missjuqa wkoll minn persuni b'kundizzjonijiet differenti permezz ta' sit li jitwaħħal apposta. Il-karozza għandha fiha wkoll sistema awtomatika ta' tifi tan-nar. Il-modifikazzjonijiet tal-karozza huma immirati għal kulħadd. Persuni b'diżabilitajiet differenti se jkunu jistgħu jirċievu taħriġ dwar din il-karozza mill-Aġenzija Support. Li anke persuna qiegħda f'siġġu tar-roti xorta tista' titgħallem issuq il-karozza u xorta jista' jkollha liċenzja ta' sewqan u jkollha l-karozza tagħha li tkun modifikata tailor-made għaliha. Il-Ministru Farrugia Portelli ħabbret ukoll kif matul il-ġimgħa dedikata lil persuni b'diżabilità se jittellaw numru ta' attivitajiet bis-sim tal-persuni b'diżabilità u tal-għaqdiet volontarji. Min-naħa tiegħu il-Maniġer tas-Servizzi ta' Aġenzija Support Jonathan Formosa Vella tenna li b'din il-karozza Aġenzija Support se tkun tista' toffri s-servizzi tagħha aħjar biex tgħin il-persuni b'diżabilità isiru aktar indipendenti. Permezz ta' din il-vettura l-ġdida l-Aġenzija Support ħatkun tista' ssaħħaħ is-servizz tagħha ta' kemm dak ta' assessjar ta' sewqan kif ukoll ta' tagħlim ta' sewqan għal persuni b'diżabilità. B'mod partikolari dawk li jagħmlu użu mill-siġġu tar-roti sabiex bekk ikunu jistgħu jitalmu jisuqu din il-karozza Drive from Wheelchair u bekk ikunu jistgħu jkomplu jtejbu l-indipendenza tagħhom.